Sa minn qabel iċ-ċerimonja tal-ħatra quddiem Kastilja wkoll bdiet tinġabar folla kbira. In-nies staqsew fejn kien se jidher l-ewwel il-Prim Ministru l-ġdid. Ħafna għażlu li minflok jinżlu lejn Pjazza San George jibqgħu quddiem Kastilja fejn segwew il-ġurament tal-ħatra minn fuq big screen li kien armat apposta. L-entużjażmu tagħhom sploda malli fuq l-iskrin der il-Prim Ministru elett Joseph Muscat. Emozzjonanti l-ħin propju tal-ħatra u t-tislima mill-gallerija tal-Palazz. Tkellimna ma' dawk preżenti dwar is-sinifikat ta' dan il-jum għalihom. Malta kienet ilha ħafna tistenna dil-bidla għax kienet għajjiet b'dan mod ġifieri u kulħadd raħ fl-aħħar u r-riżultat jitkellem. Il-bira rabaħ il-pajjiż għalija jien rabħet Malta il-festa llum ta' kulħadd tal-Maltin u kulħadd. U futura tfal tagħna u għal kulħadd. Għax nħossu li għandna bżonn dil-bidla għall-pajjiż. Jiena nżilt mill-Ingilterra apposta għal din l-okkażjoni u tant rajtu li ħajkun Prim Ministru vera tal-Maltin kollha li joġobni ħafna u nżilt biex nivvota. Ħassejt li kelli niġi hawn għax din hija rebħa mhux biss għall-Partit Laburista imma għal Malta kollha. Naħseb li Joseph Muscat ħajmexxi lil Malta l qudiem ħafna naħseb huwa bniedem li jaf jikkonvinċi n-nies li ma jarax blu u aħmar. Li jara kulur wieħed, l-abjad u l-aħmar li huwa l-kulur ta' Malta. Preżenti wkoll ħafna tfal li marru l-belt biex jagħtu merħba lil Prim Ministru Joseph Muscat quddiem Kastilja. Ftit tal-ħin ieħor ħajsir Prim Ministru Joseph Muscat. Kif se tħoss? Eċitata ħafna. U proud ħafna. Biex naraħ jew il-ġuramentu u dana u nieħu gost. Ħafna faħru l-kwalitajiet tal-Prim Ministru l-ġdid Joseph Muscat. U għadu żgħir, naħseb li għandu moħħu miftuħ ħafna anke bl-idejat tiegħu, ħareġ bi proposti tajbin ħafna u bħala persuna very reliable ħafna. Kien mexxej onest, kellna kampanja elettorali nadifa u pożittiva ħafna. Ġifieri naħseb dak kien in-nies li jemmnu fih u kif hemmen fina hu. U għadu żagħżugħ, allura u għandu l-esperjenza tal-Ewropa wkoll, allura nemmen li ħajmexxina aktar il-qudiem dik l-esperjenza. Jiena li ngħix hawn Malta 20 sena, mina Finlandiż, u tfal tiegħi nofs Maltin nofs Finlandiżi u ilna ngħix taħt il-government tal-PN 20 sena ġifieri nafx ġifieri. Sa jiena niġi minn Ewropej ġifieri naf li għamel tajjeb ukoll, imma tant kemm ilna nistennew il-bitla tas-sistema tal-corruption u tal-kiteb u l-klikka tagħhom biss li naħseb ovvja li illum Malta kollha ferħanin. Everybody celebrates today. Joseph is young, energetic, enthusiastic and with fresh ideas and exactly what this country needs. Intant fuq ġewwa fit-taraġġ ta' Kastilja l-ħaddiema tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru kienu qed jistennew biex jilqgħu lill-Prim Ministru. Bdew jaslu wkoll ta' membri parlamentari tal-Partit Laburista, uffiċjali tal-Partit Laburista kif ukoll għatta volontira li ħadmu mill-qrib ma' tmexxija Laburista matul din il-kampanja. Wara li ħal ġurament fil-Palazz, il-Prim Ministru Joseph Muscat baqa' ġej Kastilja fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru fejn hawnhekk ukoll sab folla sabiħa tistenna biex tagħti merħba lill-Prim Ministru l-ġdid ta' pajjiżna. Fuq barra l-istennija baqgħet tikber sal-wasla tal-Prim Ministru l-ġdid Joseph Muscat li sellem lil kulħadd minn fuq it-taraġġ ta' Kastilja. Ġewwa Kastilja u ntlaqa mill-Kap taċ-Ċivil Godwin Grima waqt li daħal l-ewwel darba fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru biex imbagħad sellem mill-ġdid lil Folol din id-darba mit-tieqa ċentrali ta' Kastilja. Mument li s-siġilla rebħa tal-moviment li nħoloq madwar il-Partit Laburista u l-bidu ta' kapitlu politiku ġdid f'pajjiżna.